L-art u l-fondi huma lesti u allokati sabiex malli jinħarġu l-permessi jibda l-bini ta' trakka f'Ħalfar. Hekk qalilna s-segretarju parlamentari għall-isport Clifton Grima li spjega kif din it-trakka b'investiment 20 miljun euro mhux wieda firħa iżda waħda li ser tkun qed titwettaq fi żmien definit. Illum nafu li l-art hija identifikata għal proġett, nafu wkoll li hemm il-fondi li huma lesti imwarba biex jiġu investiti f'dan il-proġett u daħħalna anke l-applikazzjoni quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Tajb wieħed jgħid li għandna timeframes ben ċari, ben definiti ta' l-proġett innifsu u wieħed irid ifakkar illi kif ħabbarna proprju fil-ġimgħat illi għaddew non appena jiġu konfermawti u jkun hemm il-ħruġ tal-permessi għal din il-faċilità sportiva aħna din naraw li x-xogħol jiġi kompletat fi żmien ta' 18 il-xahar. Dan jikkontrasta bil-bosta mal-impressjoni li għal darba tnejn ipprova jagħti l-kelliema l-oppożizzjoni Tony Bezzina. Dan ipprova jdaħħal id-dubji dwar l-allokazzjoni tas-sit magħżula trakka. Għandna sitwazzjoni fejn ma ninsewx ġimgħa qabel il-launch tal-metro kellna l-launch ta' trakka tal-karozzi għad-dilettanti tal-motorsport u li kienet lokata Ħalfar. Però meta wieħed jidħolna fid-dettal dar-rapport isib li fuq l-istess sit ġo Ħalfar stess il-gvern qed jipproponi wkoll id-depow tal-maintenance tal-metro. Għal dan is-segretarju parlamentari Clifton Grima spjega kif bħalissa għaddejjin diskussjonijiet mad-diżinjaturi li għandhom esperjenza kbira fil-qasam u li huma nkarigati mill-diżinjar ta' trakka ta' livell ta' Formula 3. Dan fil-waqt li din ser tkun waħda versatili għad disċiplini differenti ta' motorsport li jiġu ipprattikati f'pajjiżna. Qegħdin f'diskussjonijiet mal-istess diżinjaturi sabiex nassiguraw illi jkollok disċiplini varji li jiġu propju mill-qwa ġodin il-faċilità fosthom anke l-disċiplini marmuta mal-isport tal-muturi.